Il-kap tal-Oppożizzjoni jrid ibiddel il-kundizzjonijiet fil-kuntratti tal-kera għal dawk l-inkwilini li kellhom ftehim qabel l-1995. Intervistat waqt il-programm Disset, Adrian Delija konferma dak li qalulu 15-il għaqda li jaħdmu fil-qasam soċjali li ħassuhom perplessi bl-argumenti tiegħu dwar il-liġi tal-kera. U dan meta mistoqsi b'eżempju prattiku u ċar. Toqsija sempliċi, iva jew le, il-kirjiet Dil-liġi mhux qed tindirizza. il-95 tridhom jibqgħu kif inhuma jew trid jinbidlu. Kif inhuma, kif Reno, Kif għax inhuma, mhux qed ġifieri, niftehmu. jekk mara żewġ anzjani qed iħallsu 200 euro fis-sena, jħallsu 200 euro fis-sena. Le, m'għandhomx jibqgħu hekk għalfejn m'għandhomx jibqgħu Għandhom hekk. jollu? Mifxur b'dak li kien għadu kemm qal, Delija spiċċa jattakka laqdiet soċjali li raw zbilanċjat fl-argumenti tiegħu bejn is-sidien u l-inkwilini. Il-kap tal-Oppożizzjoni offra wkoll soluzzjoni insensittiva lill-anzjani li saħħithom ma tippermettix u li huma dipendenti fuq il-carers. Imma x'tagħmel l-anzjani ma tihomx kerer? Ma tihomx kerer. Inti tikra sistemi fejn l-anzjani tagħna jkunu iktar attivi. L-inkonsistenza tal-kap nazzjonalista tul il-programm ta' kważi sija laħqet l-ola livelli meta ġie mistoqsi dwar il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Għal darb'oħra reġa' darlu bħarrieħ u dan minkejja li fil-Parlament ivvota favur il-proġett ta' konnettività permanenti bejn iż-żewġ gżejjer. Għawdex mina jew ir-raba vapur? Ir-raba vapur, il-fast ferry u l-cargo ferry b'mod immedjat u mbagħad diskussjoni nazzjonali serja dwar jekk dak huwiex biżejjed u hemmx bżonn illi jkun hemm konnettività iktar permanenti u kif. Delija iddefenda wkoll il-Jason Azzopardi li fl-aħħar jiem attakka bl-aħrax imħallef li ddeċida b'mod li ma oġobx lil Azzopardi. Ebda deputat tiegħi ma jgħar imħallef. Meta jgħidlek il-fatti mhux konġenturi minn ma jxomx intiena jew imnieħru miżdud jew tant kemm huwa maħmuġ ma jistax ixhom l-intiena. Dina kitibha Jason Azzopardi. Jiena ovvjament m'għandix id-dokument allura nara l-kuntest tiegħu. Delija attakka l-ħatra tal-ġudikanti li isset issir b'sistema ġdida permezz ta' skrutinju ta' kumitat minn persuni b'karigi kostituzzjonali li żiedet it-trasparenza fil-ħatra tal-ġudikanti. F'dan il-punt il-preżentatur fakkar il-kap tal-Oppożizzjoni li l-imħallef li Azzopardi ħada għat-tabla ħabel kontrih kien inħatar direttament minn Gvern Nazzjonalista. Fuq l-Istazzjon Nazzjonali Delija wieġeb fuq il-mod fqir li ġew ċelebrati l-Festi tal-Indipendenza mill-Partit Nazzjonalista li matulhom qal li hemm mewġa ta' nies riesqa lejn il-Partit Nazzjonalista. Ma taħsibx li l-Festi tal-Indipendenza l-meeting dis-sena kien għal mis-sena li għaddiet? Kien għal mis-sena li għaddiet mhijiex ħaġa tajba. Delija għamel ukoll bħal ta' qablu u minkejja r-retorika tas-soltu dwar gvern alternattiv kompla bid-diskors fl-arja. F'dak id-dokument tagħkom hemm madwar 100 proposta, però ma rajx il-costings tagħhom. Mela, ovvjament mhuwiex ix-xogħol tal-Oppożizzjoni li tikkostja. Fil-programm ta' sija, il-kap nazzjonalista nkwita wkoll li mu qed jifhmu ħadd. Kull nies ma tifhmu xejn. Tara m'aħniex qed niftehmu. Jien jippreokkupani lek mhux qed tifhem int, qed jifhmu ftit nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.